Fuq bażi regolari, diversi taqsimiet fih dan il-korp tal-Pulizija jinaqdu flimkien biex wettqu spezzjonijiet fit-toroq matul il-lejl li jassiguraw iż-żamma tal-ordni u s-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. News għatta lejl ma' uffiċjali mill-Pulizija tad-Distrett tal-Belt, tar-Rapid Intervention Unit, tat-taqsima tal-Klib u tal-Iskwadra ta' kontra droga. Dawn kienu mejjuna wkoll minn uffiċjali mill-garaxx tal-Pulizija li assistew bidwal u l-apparat meħtieġ biex setgħu isiru l-ispezzjonijiet. Il-kru ta' News iltaqa' mal-uffiċjali fl-Assa tal-Belt fejn ingħatat spjegazzjoni dwar dak li kien se jiġri. Biex ikunu jistgħu jsiru spezzjonijiet fit-toroq ikun hemm bżonn mandat minn uffiċjal, jiġifieri minn grad ta' spettur il fuq. L-ewlieni ta' dawn l-ispezzjonijiet huwa biex tinżamm is-sigurtà, anki permezz tal-preżenza tal-pulizija fit-toroq. M'hemmx okkażjonijiet speċjali, m'hemmx festi, dan huwa lejl tipiku ta' ħidma mill-uffiċjali tal-pulizija minn diversi taqsimiet fil-korp illi flejl bħallum jinaqdu flimkien biex jassiguraw is-sigurtà fit-toroq kemm tas-sewwieqa li jkunu waqfu waqt l-ispezzjonijiet kif ukoll ta' sewwieqa oħra li jkunu għaddejjin fit-triq u anke ta' persuni li jista' ikunu mexjin fit-triq ukoll. L-ewwel spezzjonijiet saru fil-Kottonera fejn twaqfu numru ta' vetturi li deru suspettużi. Fin minnhom karozza li ndunat bil-preżenza tal-Pulizija qabel il-mina waqfet ħeżrem u sewwieq der jibda l-postu ma' wieħed mill-passiġġiera. Dan ġibet l-attenzjoni tal-uffiċjali li fil-fatt marru mill-ewwel biex jaraw l-illegalità. Aktar tard irriżulta li sewwieq kien ġuvni taħt l-età u allura kienet isuq mingħajr liċenzja. Waqt l-ispezzjonijiet fil-Kottonera nsabu wkoll diversi karozzi li fihom kien hemm persuni fil-possess ta' droga. F'dawn il-każijiet saret tfittxija bl-assistenza ta' Miko u Falco, żewġ tiklib tal-K9 tar-razza German Shepherd u Dutch Shepherd. Dawn fittxew mal-karozza fuq barra u anki fuq ġewwa u indikaw fejn kienet id-droga. Is-Supretendent Josrik Mifsud spjegalna aktar dwar każijiet li jinvolvu sejbiet ta' droga. Nek neskludu il-ħaxixa, possess ta' droga l-oħra kollha hija illegali. Il-possess tagħha ġifieri twassal sabiex persuna tiġi arrestata. Fil-każ tal-ħaxixa kif kaf kulħadd taħt il-valur ta' 7 grammi il-persuna jista' jżomm dik il-ħaxixa wara tiġi miżuna u jintbagħat biex ikompli bil-ġurnata. Issa jekk instab li hemm iktar minn 7 grammi ta' ħaxixa, il-persuna tiġi arrestata u jsiru aktar investigazzjonijiet. Is-Supretendent kompla jispjega kif sitwazzjonijiet differenti jirkjedu azzjonijiet differenti. Jekk l-ammont ikun eżorbitanti, ġifieri dan jista' jkun ħajtressaq fuq traffikar jew nkella jitressaq fit-tribunal, però jiddependi l-ammonti dejjem. Aħna dejjem nimxu mal-ammont u ċ-ċirkostanzi nstabu fihom. Għax ma tfissirx li jekk ikollok 2 grammi tfisser illi inti għandek dak għall-possess tiegħek għax jekk ikun qegħdin mqasmin f'pakketti żgħar jista' wkoll jiddenota illi għandek każ ta' traffikar fejn il-persuna tkun qed tagħmel delivery ta' dak id-droga. L-ispezzjonijiet komplew f'Tal-Barrani, f'Ħal-Qurmi u fit-Triq Sant'Anna fil-Furjana. L-Ispettur Raymond Joseph Azzopardi mir-Rapid Intervention Unit spjegalna kif tul il-lejl kien hemm bosta persuni li nstabu jsuqu bla liċenzja, bla ċinturin tas-sigurtà, bitwieqiet tinted u b'affarijiet oħra illegali li għalihom inħarġu ċitazzjonijiet. Kull karozza tiġi ċekkjata l-liċenzja ta' triq, ovvjament jekk din tkun skaduta din tiġi rmunkata. Apparti minn hekk, ċertu karozzi jitwaqfu qed random ukoll sabiex jiġu spezzjonati iktar fil-fond għal diversi fatturi mbagħad. Fl-ispezzjonijiet li saru fit-Triq Sant'Anna instab ġuvni li kienet isuq taħt l-effett tal-alkoħol. Fil-fatt, wara suspett raġonevoli, dan twaqqaf mill-pulizija u sarlu test tal-breathalyzer. Biex isir test tan-nifs, irid ikun hemm ċertu suspett jew wieħed forsi il-manuvri li għamel jew forsi meta waqfu l-persuna u nitkellmu magħha, forsi anke jkun hemm suspett u nxommu ċertu rieħa li forsi jista' tkun ġej mill-alkoħol. Ovvjament dak li jkun ma jitħallix isuq, jiġi infurmat bid-drittijiet kollha tiegħu. Jekk huwa jaqbel isirlu test tan-nifs, ovvjament imbagħad skont riżultat li jiġi jitmexxa l-qorti jew le. Tul dawn l-ispezzjonijiet l-uffiċjali kollha kienu lebsin il-body cams biex kollox jiġi reġistrat fuq filmat f'każ li tinqala sitwazzjoni li tkun teħtieġ il-provi viżivi. Bl-istess mod kellhom ukoll taser guns u tamir protettiv ieħor biex jipproteġu lilhom infushom f'każ li jkun hemm bżonn. Dawn l-ispezzjonijiet isiru kull ġimgħa u madwar il-pajjiż kollu biex tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq u jiġu evitati inċidenti bla bżonn. Jekk bniedem m'għandux jaħbi m'għandux għalfejn jippanikja. Kif rajtu intom stess aħna nimxu mod ċivilizzat u nitkellmu man-nies mod kalm,
Issa, jekk persuna ħat iskala s-sitwazzjoni, aħna mbagħad ikollna nieħdu passi ulterjuri skont l-iskalar ta' dak li jkun qed jixri. Xifieri il-messaġġ tagħna huwa dawn qed isiru għall protezzjoni ta' kulħadd. Il-protezzjoni tal-persuni li għaddejn, persuni oħrajn li huma bystanders, ġifieri dawn huma għalhekk qed isiru bażikament. L-tajb il-kulħadd. Ciao.